Il-baġit tas-settur kulturali għas-sena d-dieħla se jkun 84 miljun euro. Dan huwa 150% iżjed minn dak li ngħata f'dan is-settur fl-aħħar baġit tal-Gvern Nazzjonalista. Dan intqal mill-Ministru għall-Wirt Nazzjonali, l-Arti u l-Gvern Lokali Owen Bonnici waqt id-diskussjoni dwar l-estimi ta' dan is-settur l-erba' wara nofsinhar. Il-Ministru Bonnici ħabbar li s-sena d-dieħla se tittieħed deċiżjoni mill-UNESCO dwar l-applikazzjoni ta' Malta biex il-festi Maltin jiġi rikonoxxuti bħala wirt intangibbli. Qal ukoll il-Gvern se japplika għal fondi Ewropej biex tiġi rrestawrata Villa Guardamangia, illi hija l-post fejn kienet tgħix ir-Reġina Eliżabetta II meta kienet toqgħod f'pajjiżna. Wasemma wkoll diversi xogħlijiet ta' restawr li qed isiru madwar pajjiżna. Bħalmet nagħmlu diversi restawr ta' niċeċ, kappelli, il-linji tal-Kottonera, is-sur ta' San Nikola, is-swar u l-bib ta' Santa Lena, u dawn huma kollha affarijiet, il-Victoria Lines kollha affarijiet importanti. Dwar is-suġġett tal-kultura tkellmet ukoll id-deputat Katja De Giovanni li fost il-miżuri li semmiet kien hemm il-Culture Pass li se jressaq aktar tfal u studenti lejn il-kultura. Għaliex nafu li l-investiment f'dan ir-rigward huwa investiment fl-iżvilupp ta' pajjiżna u liedna jitalmu aħjar meta nħajruhom jersqu lejn l-arti u lejn il-kultura. Minnaħa tagħha segretarju parlamentari responsabbli mill-Gvern Lokali Alison Zarafa Civelli qalet li l-Gvern qed isaħħaħ lir-reġuni sabiex jagħtu għajnuna professjonali lil kunsilli lokali u semmet ukoll li se tinħoloq sistema diġitali sabiex in-nies ikollhom servizz aċċessibbli b'mod diġitali. Hija qalet li s-sena d-dieħla se tiġi konkluża l-konsultazzjoni dwar l-istrateġija dwar il-Gvern Lokali. Is-sena d-dieħla hija l-istess sena li fiha se jitfakkar it-30 anniversarju minn mindu nħolqu l-kunsilli lokali. Ser ikunu qegħdin isiru il-preparamenti neċessarji għal sistema diġitali ħalli ir-residenti ikunu jistgħu jaċċessaw numru ta' servizzi minn kull kunsill lokali madwar Malta u Għawdex. Waqt din is-seduta parlamentari tkellmet ukoll id-deputat Davinja Sammut Hili li tkellmet fuq l-importanza li l-kunsillieri ikunu viċin in-nies. Tul dawn it-30 sena kemm ilhom inwaqfa l-kunsilli lokali sar tibdil radikali u għaliex dan il-gvern jemmen bisħieħ fil-kunsilli lokali se nkomplu nkunu ta' spalla għalihom u għar-residenti tagħhom.